Merħba. Int qaġġitek f'moħħok x'jista' jkun hemm fiċ-ċentru tad-dinja? Forsi naraw f'dan il-ktieb. Il-ktieb jismu Vjaġġ lejn iċ-ċentru tad-dinja ta' Jules Verne, adattat għal Malti minn Mendi Tabone. Misteru li jrid jissolva. Darba fost l-oħrajn, f'għodwa sabiħa tar-rebbija, it-tiju tiegħi, il-professur Lidenbrock, daħal jiġri d-dar. Baqa' dieħel ħdejja, jaja ġewwa s-salott. Eksil, ejja miegħi! U baqa' dieħel fl-uffiċċju tiegħu. Lanqas il-ħadd nifsi ma qabad jgħid, ejja minn hemm, fejn qiegħed? Tiju ma kienx raġel mill-ar, imma kien eċċentriku. Kellu moħħ xjentifiku u temperament iwaħxek. Kull pass li jagħmel kien 2 metri u ma kull ċaqliqa kien ixejjer idejh hawn u lem. Ma raġel bħal dan ma kellekx għażla oħra ħar li tobdi u għalhekk mort fl-istudju tiegħu ħalli nara xi jrid. Sibtu mitfun ġol poltruna bi ktieb imtertaq fidu. Eksil, ejja, ħares lejn din il-ġawra. Dan huwa djaru mill-Iżlanda. Jidher sabiħ, qed jien minn taħt l-ilsien. Ma sajtx nifhem għala dal-oġeb kollu fuq ktieb imsewwes. Hekk kif tiju qabad jitkellem fuq fdalijiet antiki, moħħi telaq jaħseb fuq Groben, il-maħbuba tiegħi. Jien kont mitlu f'ħolma naħseb dwar kemm kienet sabiħa waqt li siju baqa' dej redden. Sakemm waqt parċmina minn ġal ktieb. Din x'inhi? Qal siju waqt li ġa barra. Firex il-parċmina fuq l-iskrittorju u flimkien għadna naraw il-kitba li kien hemm fuqha. Waqt li konna qed niflu l-parċmina, Marta, il-qaddejja ta' Zijuwi, għajtitilna l-ikel. Is-soppa lesta, għajtet. Nirra x-xitan, jibla s-soppa, għajat Zijuwi. Mhux se nikol soppa jew norqod qabel ma naqra din il-parċmina. Jien qomt biex immur nitrejja. U lanqas inti Eksil, qabad jimbaħ. Marta telqet len. Sa satejn wara, Zijuwi kien ittraduċa l-kitba antika. Imma sorta ma stajniex nifhmu tant. Naħseb da xi kodiċi, qal. Naħseb miktub minn sit il-ktieb. Qabad jifli l-ktieb bil-lenti u waqaf fuq isem. Aħna saknu s-sem. Aħna saknu s-sem, qal minn taħt l-ilsien. Esploratur bil-lanti tas-seklu 16. Jista' jkun li dan il-ktieb miktub minnu, imma bliema kodiċi. Eksil, qal bil-ħatfa. X'taħseb? Ollejt waħda spalti. Jiena lija taħżiż bdejt nara. Ma jagħmilx sens, gergert Zijuwi fil-waqt li tagħta qatapon fuq l-iskrittorju. Imbagħad bħal miġnun qabad ġirja u telaq il-barra. Sigriet li kexkex. Dakinhar wara nofsinhar, intfajt waħdi fl-istudju ta' Zijuwi nara kif nagħmel ħansib tarf tal-misteru li sibna qudiemna dakinhar. Baqgħet iddur ġa rasi din il-kobba sakemm bdejt nara li triduru fl-ajru u bdejt inħossni qed nifga. Daqshekk, xbajt! Għajat waħdi. Jien nħares il-fuq lejn dar il-parċmina. Bdejt naqra litri bil-maqlub u fl-aħħar bdew jagħmlu sens. Iġġennint bil-ferħ. Irnexxieli nħolli l-kodba, kemm fraħt. Imbagħad qatt naqra l-messaġġ kollu bil-kwiet u tkexkixt. Kienet kitba dwar vjaġġ tal-waħx. Jien mhux se ngħid lil Zijuwi dwar dan il-vjaġġ, dak ikun irid imur u żgur nispiċċaw ma niġux lura. Ġbart il-karta u hekk kif kont se nitfaħħa fil-fuklar, infetaħ il-bib b'sabta u daħal Zijuwi. Għadda l-bqija tal-jum fuq l-iskrittorju tiegħu jiċċassa lejn il-parċmina u t-traduzzjoni li kien għamelu. L-għada fil-għodu kien għadu hemm, bajnejh ħomor nar imqabżin il-barra. Tassartu, imma ma rridx ngħidu li solvejt il-kobba kollha, ma rridx inkun responsabbli tal-mewt tiegħu. Dakinhar fil-għodu, meta bdejt nara kif se noħroġ il-barra, indunajt li Zijuwi sakkar lil kulħadd ġewwa. Sa nofsinhar kont imġewwaħ u fid-dar ma kien hemm xejn tal-ikel. Ma satejta wara nofsinhar kulħadd kellu ġuħama. Fl-aħħar mill-aħħar dan id-dokument ma kienx daqshekk importanti u billi ngħidu xi skoprejt ma kienx se jagħmel daqstant differenza għalija. Fuq kollox, lanqas ma kien se jemminni. Allura, kif jgħidlu Eksil, x'taħseb li kien ħajamel dan it-tiju tiegħu li għandu temperamenti waħxek. Tgħid iġelu jmur miegħu fil-vjaġġ saċ-ċentru tad-dinja u min jaf jirnexxilhom x'jaslu u jekk isib xi ħaġa interessanti jew kif ħaseb Eksil
jispiċċaw ħażin. Nispera li le, ħankompli naqra għal darbohra.